Jiena Josephina Bergrek nagħtikom merħba u nilqakom għal programm ieħor Laboratorji. Illum ninsabu fil-laboratorji fejn isiru testijiet fuq il-ħalib qabel ma jiġi proċessat u anke wara li jiġi proċessat. Se nkunu qegħdin insegwu wkoll informazzjoni interessanti ħafna dwar riċerka li saret minn Università ġewwa l-Ingilterra dwar meta jaħsbu li kien l-ewwel darba li l-ġisem tal-bniedem evolva ġenetikament biex isir aktar tollerabbli għall-laktose li hija l-karbohidrati li nsibu fil-ħalib. Se nsegwu wkoll informazzjoni dwar molekoli li jagħmlu l-ħalib kif ukoll informazzjoni u kurzitajiet oħra. Ħanibdew iżda permezz tal-ewwel servizz dwar Malti xjentist li kien pionier fl-iskoperta ta' mikrobu ġol-ħalib il-Micrococcus melitensis. Dan huwa Sir Temi Zamit. Ħansegwu dan is-servizz. Sir Temi Zamit. Temi Zamit twieled fit-30 ta' Settembru tal-1864. Huwa studja fil-Liċeo u fl-Università ta' Malta minn fejn iggradwa bħala tabib fl-1889. Kien miżżewweġ lil Aloysia Barbaro di San Giorgio u kellhom żewġ titfal Charles u Sofia. Huwa kompla jistudja u mar f'Londra u anke f'Pariġi biex kompla jispeċjalizza fl-istudji tal-batterji. Fl-1890 kien appuntat mill-Gvern bħala analista fid-Dipartiment tas-Saħħa. Fl-1897 ġie appuntat eżaminatur tal-Fiżika fl-Università ta' Malta u fl-1905 bħala professur tal-Kimika. Serva bħala rettur tal-Università bejn l-1920 u l-1926. Fl-1920 huwa ġie onorat bil-Midalja Mary Kingsley u ħal grad ta' D.Litt mill-Università ta' Oxford. Fl-1930 ingħata t-titlu ta' Kavallier mir-Re George V. F'dawk iż-żminijiet f'Malta u f'pajjiżi oħra fil-Mediterran kienet qed tinfirex sew il-marda ta' den ir-qiegħ. Ħafna Maltin kif ukoll l-Ingliżi li kienu jgħixu fil-Gżejjer Maltin kienu qed jispiċċaw vittmi ta' din il-marda. Id-deni kien jitla' u jinżel. X'aktarx li din il-marda kienet introdotta f'Malta waqt il-gwerra msejħa Crimean War fis-snin 1850. Fl-1887 Dr. David Bruce irnexxielu jiskopri li din il-marda kienet qed tiġi kkawżata minn mikrobu. Fl-1897 il-veterinarju Daniż Bernhard Bang sab li l-mikrobu kien Brucella abortus. Fl-1905 Sir Temi Zamit sab li din il-marda b'dan il-mikrobu kienet qed tiġi mifruxa permezz ta' ħalib mhux pasturizzat mill-mogħoż. F'dak iż-żmien f'Malta kien hawn madwar 20,000 mogħoża. Ir-raħal kien idur mar-raħal bil-mogħoż u jaħleb għal kull persuna li toħroġ minn dara blanda jew reċipjent biex tixtri l-ħalib. Jekk il-mogħoża kienet tkun infettata bil-Micrococcus melitensis, din kienet tipproduċi ħalib infettat u dan kien jinfetta lil persuni li kienu jixorbu minnu. Fl-1920 Tensier u Meyer semmew lil dan il-mikrobu bħala Brucella melitensis peress li kien Dr. David Bruce li skopra li l-marda ta' dan ir-qiegħ qed tiġi kkawżata minn mikrobu. Fl-1903 Sir Temi Zamit ġie appuntat bħala direttur tal-Mużew Nazzjonali. Meta rtira minn rettur tal-Università huwa ddedika xogħlu għall-arkeoloġija. Wara li segwejna dak is-servizz ninsab wieħed mill-laboratorji fejn jiġi ċċekkjat il-ħalib. Fil-Gżejjer Maltin hawn madwar 140 razzett, hawn madwar 90 razzett f'Malta u 50 f'Għawdex u kull razzett fih medja ta' madwar 60 baqra. Il-ħalib kollu jiġi hawnhekk u qabel ma jmur għand il-konsumatur jiġi ċċekkjat. Iżda kif? Ninsab issa fil-kumpanija ta' Viktor Anastasi li ħajatina din l-ispjegazzjoni. Nsellimlek Viktor u nirringrazzjak tal-ilqajt l-istedina tagħna biex nagħmlu dan il-programm ukoll u l-ewwel mistoqsija hi. Grazzi tal-li ġejtu wkoll. Il-ħalib kif jiġi ċċekkjat hawnhekk ta' kuljum? Mela aħna nieħdu kampjun lil kull supply tal-ħalib kemm Malta u Għawdex, ġifieri dak il-140 razzett il-ħalib li jġibulna hawnhekk aħna qed nieħdu kampjun tiegħu. U mbagħad jasal hawnhekk dak il-kampjun ta' kuljum ġodda l-laboratorju
fejn aħna nagħmlu ċertu testijiet. Fost l-oħrajn li siet importanti huma dak it-testijiet li ngħidulhom it-total bacterial count fejn qed isir fuq dal-istrument tan-naħa tax-xelluk tagħna u s-somatic cell count fejn qed isir fuq dal-istrument ta' din in-naħa. Is-somatic cell count huma importanti għax tuna indikazzjoni ta' il-baqra jekk ix kondizzjoni medika tajba jew le. Għax huma relatati mad-dem tal-baqra stess u l-livell tagħhom jitina indikazzjoni kif qed ngħidu jekk il-baqra b'saħħitha jew le. U dan l-istrument appuntu jgħod dak ngħidulhom somatic cell counts huma ishom white blood cells li jinsibu fid-dem tagħna, ngħidulhom somatics hawnhekk u dan l-istrument huwa dedikat apposta biex jagħmel dil-funzjoni biex jgħodlu dawn iċ-ċelluli. Qed nara li dal-istrument iktar għandu forma ta' computer milli il-forma ta' laboratorju konvenzjonali li isna dan ngħidulu auto-analyzer. Għandna żewġ auto-analyzers daw kull ma tagħmel inti ittieħ il-kampjun u wara ftit sekondi jtik ir-riżultati. U issa ħaturina proċess ta' kif isir? Dan huwa strument komplikat ħafna fih tliet computers ġo fih. U għandek computer konvenzjonali bħala monitor fuq barra biex fl-aħħar mill-aħħar itik ir-riżultat finali. Jaħdem fuq naħa ta' somatic cells, jaħdem b'sistema ta' epifluorescent microscopy ngħidulha, ġifieri inti qed titfa' kulur fuq il-nukleaj tal-ċelloli biex imbagħad l-istrument jgħaddihom il-ġotu murqi dik ngħidulha flow cytometry biex inti tgħod kull nukleo għaddej u dak il-nuklei wara li tkun tajthom dak id-daj jiġi bbombardjat dawl abjad mill-ġo halogen lamp ġifieri u jitfa' burst ta' fluorescence. U inti l-istrument qed jgħoddok dak il-burst huwa għaddej dawn iċ-ċelloli. Ovvjament iddaħħal volum li huwa stabbilit, jieħdu l-istrument waħdu, u allura kemm jagħti pulses hemm ċelloli. Allura qed jagħtik dak il-count. Mbagħad għandu parti oħra fejn l-istrument itik ukoll il-chemical parameters tal-ħalib. Ġifieri inti qed tiċċekkja x-xaħam tal-ħalib, qed tiċċekkja l-proteini u qed tiċċekkja wkoll il-lactose li huma the-three main constituents tal-nutriment ta' kuljum tagħna. U dan jagħmelhom billi jgħaddihom il-ġo in-nofs ieħor tiegħu fejn għandek infrared spectrophotometer u ix-xaħam għandu dak li ngħidulhom il-triglycerides, il-proteini għandhom dak li ngħidulu l-peptide links u l-lactose għandhom dak li ngħidulu l-carboxylic groups. U dawn kollha għandhom absorption differenti fil-wavelengths differenti tal-infrared. U permezz tal-absorption li jkollok fil-kampjun, l-istrument jietik kemm għandek kwantità ta' xaħam, protein u lactose ukoll. L-aħwa ġifieri din magna toqgħod tanalizza kull molekula. Eżatt. Biex tot il-molekuli tal-carbohydrates li huwa lactose rappreżentat bil-lactose, tal-peptide links għall-proteini u anke l-glycerides għall-fats għax-xaħmijiet. Datti jomlok fi żmien 14 sekonda ġifieri. Kont ħansaqsik kemm idum il-proċess. 14 sekonda biss. 14 sekonda jkollok. Is-somatic cells li huwa dal-istrument ta' hawnhekk fejn qed ikollok daw il-fluorescent microscopy eċetera eċetera. U n-naħa l-oħra l-infrared spectrophotometer fejn itik il-chemical parameters tal-ħalib. 14 sekonda fuq il-monitor hawnhekk bħalissa għaddejn il-kampjuni għax dala jgħaddihom awtomatikament waħdu l-istrument u itik il-fat content, protein content, lactose u s-cells level li għandek fil-ħalib. Issa, inti qed naraw hawnhekk anke fuq il-monitor numri. Dawk in-numri għalija li ma nifhimx ma jfissru xejn. Intom hemm xi mod ta' kif tikkomparaw daw in-numri hemm xi standardization? Aħna nimxu fuq livelli illum qegħdin fl-Unjoni Ewropea, nimxu fuq livelli tal-Unjoni Ewropea. Għandek limits fejn tista' taċċetta l-ħalib u għandek limits fejn il-ħalib mhux aċċettabbli. U meta aħna naraw li l-livelli dal-istrument huma sensittivi ħafna, allura meta il-problema tkun għadha ġejja għadha ma waslitx, ġifieri diġà għandek indikazzjoni minn dal-istrument li ġejja problema. Allura għandna ċans inċemplu l-raħħa li konċernata aħna biex nafżaw li hemm il-problema x'inhi u dan ikun jista' jieħu ovvjament il-trattament li għandu bżonn jagħti lill-baqar tiegħu eċetera biex jisolvi l-problema tiegħu. Ġifieri ħana rejek fimtik